Minkejja mistoqsijiet li tqajmu fil-Parlament u barra minnu dwar il-kuntratt tal-Isptar St. Philip's, il-Gvern jinsab determinat li jibqa' għaddej bl-iffirmar. Min-naħa tagħha l-Oppożizzjoni ser tibqa' determinata li dan il-kuntratt ikun skrutinat mill-Parlament. Kien fuq din il-bażi li d-Deputat Laburista u Chairman tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi Charles Manjon poġġa il-kuntratt tal-Isptar St. Philip's fuq l-aġenda tal-Kumitat biex ikun diskuss fil-laqgħa li jmiss nhar l-Erbgħa. Il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi għandu dwar ir-rwol li fil-pubbliku jiġi esternalizzat għaliex il-Gvern ħajjagħmel nefqa, jekk dik in-nefqa hi ġustifikata, jekk dik in-nefqa tistax tintuża aħjar u ovvjament kwalunkwa mistoqsija oħra li tista' titqanqal. Għal din il-laqgħa hemm mistiedna rappreżentanti mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru, mill-Ministeru tas-Saħħa u mill-Ministeru tal-Finanzi biex ikunu jistgħu iwieġbu l-mistoqsijiet tal-membri tal-Kumitat. Manjon iċċara li dan il-Kumitat m'għandux is-saħħa li jwaqqaf id-deċiżjoni tal-Gvern. Il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi jista' isaqsi dwar in-nefqa tal-Gvern, però ma jistax u m'għandux is-saħħa jew il-poter li jżomm il-Gvern milli jipproċedi li jkompli jeżegwixxi dik in-nefqa. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar ir-responsabbiltà ħadd tibqa' tal-Gvern jekk jiffirma xi jibqax għaddej bid-deċiżjoni li diġà apparentament ħa. Għal-laqgħa tal-Kumitat hemm il-ħsieb li attendi wkoll l-Awditur Ġenerali. Intant f'kummenti ma' The Times, il-Ministru Tonio Fenech ikkonferma li l-ħsieb tal-Gvern huwa li jibqa' għaddej bl-iffirmar tal-kuntratt fil-jiem li ġejjin, anki jekk il-maġġoranza fil-Parlament trid l-affarijiet isiru b'mod differenti. Skont Fenech dan juri kemm il-Gvern huwa serju. Il-Ministru tal-Finanzi qal li jekk tgħaddi tal-Oppożizzjoni u l-kuntratt ikun skrutinat mill-Parlament qabel ma jkun iffirmat jinħoloq dak li sejjaħ bħala preċedent ikraħ.